Proġetti ewlenin f'Għawdex bħalissa fej waslu nsemmilek ewlenin fosthom il-pixxina u l-airfield. Ekku, il-pixxina, il-ċentru akwatiku sportiv, propju miexi ritmu tajjeb, il-fażi tal-kostruzzjoni hija kompluta, dejjem bħalissa wkoll biex xogħlijiet fuq l-emendi su finishings. Ovvjament, dan jirrikjedu numru ta' ġranet, numru ta' xhur ukoll ta' xogħol għaliex fil-waqt li forsi u ekku l-ikbar parti fejn tidħol kostruzzjoni l-istruttur li rridu ngħidu fuq xejn anqas minn 5 tmiem bħala area hija kompluta, ix-xogħol tal-finishing sieħu l-ħin tiegħu wkoll. Però qegħdin naħdmu bla qiegħda għaliex iridu naraw li propju dan iċ-ċentru akwatiku u sportiv ikun jista' jitgawda mill-pubbliku kmien is-sena d-dieħla, ġifieri għandna dak it-target u kommetet li nkunu qegħdin inżommuh. Apparti minn hekk kif qed tajt tajjeb inti, nedejna wkoll proġett propju mal-bidunet ta' din il-leġislatura tal-airfield li ilna nisimgħu dwaru snin u snin twal, id-deċiżjoni ttieħdet li propjament hija wkoll parti mill-manifesta dan il-gvern li jsir airfield ġewwa l-Gżira ta' Għawdex, propju fil-jiem li għaddew kienet għaddejja wkoll konsultazzjoni pubblika sabiex kulħadd iwassal il-ħsibijiet u s-suġġerimenti tiegħu. Issa nkun qegħdin nivalwaw dawn l-istess suġġerimenti nkun qegħdin nimxu l-qudiem. Jiġifieri hemmhekk il-proposta kif hija imresqa hija propju għal airfield ta' 450 metru, jiġifieri il-strip li hemm bħalissa tirdoppja bħala is u tkun tista' tilqa' fija aircraft li iġorru bejn 9 u 11 il-passiġġier, però qegħdin naraw diġà anke għall-fatt issa li għadna fi fażi ta' proposta, rridu mmorru fil-fażi tal-planning. Però diġà qegħdin naraw interess minn diversi setturi li qegħdin naħarsu b'mod pożittiv lejn dal-airfield. Apparti li dan il-proġett ikompli jżid mal-konnettività li għandha l-Gżira Għawċija, u rridu nkomplu nsostnu dak il-punt, parti li jaqdi forsi wkoll l-esiġenzi tal-Għawċin li jkunu ser isifru bażikament u jistgħu jagħmlu check-in minn Għawdex stess imorru l-airport jibqgħu sejrin. Din ser toffri opportunità wkoll għal numru ta' turisti u forsi wkoll turisti ta' kwalità li jiddeċiedu li jużaw dan is-servizz, ser toffri wkoll opportunità għal settur ekonomiku forsi ġdid ġewwa l-Gżira ta' Għawdex b'mod partikolari fejn jitlu l-iskejjel tal-bdoti li nafu li l-airport ta' Malta huwa very busy, għal daqstant ix-xewqa qiegħdem li jkun hemm relokazzjoni ta' numru ta' skejjel ukoll sabiex propju operaw minn ġewwa l-Gżira ta' Għawdex, jekk kemm il-darba jkun hemm din il-faċilità. U aktar minn hekk ukoll hemm interess ukoll mill-industrija ta' drone testing li jkunu wkoll interessati li operaw. Għal daqstant fil-waqt li ma rajniex kbir, ma morniex għal xi ħaġa kbira, airport kbir, u forsi mbagħad qatt ma kien isir, morna għal xi ħaġa li hija fattibbli u aħna kommessi li proprju nkunu qegħdin nimplementawha.